ħafna jaħsbu li l-melħ isir waħdu. Minn kull ma smajtu sissa, indbaħtu kemm din is-sena fiha wkoll it-tbatija tagħha. Fix-Xwejni hemm 14 il-ġibja, mhux kull temp jgħod biex lill-produttur jagħtuh il-melħ li jrid. X'temp irid ikun? Mill ma xahar tas-sena tibdew taħsbu? Dana aħna jiġi Marzu u l-ġurnata tibda tidher sabiħa u tibda tipprapora. Allura mbagħad hemmhekk it-temperature dik tibda tinxefej inti ttija l-ilma sa bħalmu s-sena xbarna fit-22 ta' April. Ġew snin li xbarna fit-22 ta' April u mbagħad qabel l-aħħar ta' Ġunju ma rajnax, jiġifieri jgħadda Mejju kellu. U ġa l-aħħar ta' Ġunju biex rajnaħ għax tala l-baħar, l-ranġajnija raġa tala l-baħar, mbagħad jibda jidher il-ftejt, għax biex tirranġa l-ilma. Meta tgħid ranġajnija, il-ġibja qed tgħid? Irranġajna lila kien hemm xi frok minn tal-ġebel. Ġa dawk il-ħfor fejn isiru l-milħ. Imbagħad dak aħna nnatfuhom u nerġgħu ntuha l-ilma. Belli naraw nerġgħu ntuha l-ilma. Meta naraw aħna li ġej b'temp tajjeb, tajta l-ilma, għamil li karbatija b'temp tajjeb tagħha. Jiġilek ir-reħ li dwar ir-reħ reħumdu. Dik jaqbillek it-tija ftit ilma, ħalli tittawlu l-żmien għax dik minna minn tista' tieħu xejn. Abba ftit ilma li tqebbiża ġurnu ta' tnejn. Imbagħad jekk kamil darba idurlek ir-reħ, jiffavorik ir-reħ, inti se tiġbur ġabra mhux ħażin. Imma jekk kamil darba tħalli int ma tista' tieħu xejn. L-ilma kollu l-istess? L-ilma għandna 14 ngħidu l-imġwiebi jew għanna 14, allura s-sadal 14 u zajt qiegħed nuża minn dawn. Liħor qiegħed jinħedim. Din tbattlot, din kompront nimlija. Malla titbattal inkompront nimlija. Biex tilħaq tinħedim sarġa xaxħin narġa' naħdem minn ieħor. U dejjem indawwar hekk. Ma nħallihomx ġumma jew tnam vojti jew naqgħod nittuma li biex imlihom il-baħar. Hekk taqgħod tittuma dan l-affarijiet dan ma tistax tiġi jilgħab. Kull safu li xogħol tal-bidja dak killi f'killix. Għal ħafna minnkom l-isem tal-post is-swieqi mhux ġdid. Iżda għal produttur tal-melħ kull sidja mis-swieqi kollha li għandu tfisser kanal tal-ilma li wassallu l-ilma għal fejn irid hu. Issa hawnhekk qed nara ħafna swieqi jiena. Tgħidilna għalfejn kienu jintużaw dawn is-swieqi. Dawn is-swieqi dak kienu fl-Antujk biex imexxu l-ilma minn ġaġibja għall-oħra jixxiftjaw l-ilma l-ilma aktar meċċekknew aktar jisħon u aktar jekillik milħ. Għax dana dejjem tila l-ilma ħelu minnu u jibqa l-milħ. Mbagħad biex jimlawa bl-ilma dak batlu jarġa' jixxiftjah. Differenza dak ix-xogħol tal-lum minn tal-Antujk, għax l-Antujk anki kien ibattal dik il-ġibja, irid jerġa' jbattal jieħu minn ġaġibji oħra. Minn ġaġibji oħra ħarġa dik li battal. Aħna sa dak it-tont meta jkelli jekk jiena kemm qabbad il-motor sa x'ħan nagħmel xogħol ieħor jimliha waħdu, allura x-xogħol x'kien ħafna. Aħna l-aktar problema li għandna isfel tal-istor. L-istor fanna dik mhux qiegħed għax istor Antujk għamluh il fuq mess-sess, waħda nħabba s-saqef tas-sess. Għax is-sess għali u għandu ġabla bajda, ġabla radba, u meta ma jkunx jilħaq li ngħidu l-katina jessef jibda jaqgħod biċċettel ġebel mis-saqef stess għax jitfarrak. U t-tieni ħabba l-baħar għax jilħqu l-baħar u jilħaq kan jieħdulhom anke l-bibien, ġela ħodulhom anke l-beb. Is-inti qed tbattala. Dak ma jgħaddilekx l-ilma mis-swieqi. Kif ħadd fehmna kif kienu jgħalquhom? L-ilma qiegħed taħt ir-reħ tas-swieq ma tistax tiftħilha u jmurlok ċertu hemm minnhom ikun tista' tiftħilha. Inti trid tittalla minn isfel għal fuq. Sewa. Tittalla minn isfel għal fuq ħalli l-ilma jimxilek u jmurlok għal ġibja.
Mbagħad hemm li jiġi level, forsi jkollok 6 pulsieri, 7 pulsieri biex tieħdu minn wieħed għal ieħor kemm tiftaħlu t-toqba u jimxilek. U ma jkunx qiegħed tkellem kan xorta waħda, il-level tal-dik. U għandek oħra, nġibja waħda minn oħra fija differenza għax il-Bosch l-ilma jinħadem ħafna qabel meta jkollok il-font. Ħalli nħarsu issa lejn il-proċess. Fih innifsu huwa xogħol repetittiv, imma fl-aħħar mill-aħħar, mhux iċ-ċiklu kollu tal-ilma huwa repetittiv ukoll? Meta tibda tal-proċess, tinna jibda ġili f'April, ġili skont it-temp. Ejdinna daqxej waħda min qed jarana. Kif jibda mill-ilma issa fid-dettalli ridwa, sakemm fl-aħħar tiġbor il-melħ fl-iskora u dak kun tisa taħżnu u taħseb biex tbijaw. Mill-bidunet. Mela għandna temp tajjeb u inti ġejt biex tibda. Dik l-ewwel tija l-ilma. Nħallija. It-tija l-ilma jiġifieri Nimlijiem fl-antik. bl-ilma fejn dawn il-ħfor li jaw fejn jintużaw għal-milħ. Sewa. Għaxaw ħfor li najdu l-ġwibi dak jintużaw biex naħżnu l-ilma ġafijiem, biex ma jkunx ilma frisk, ikun ilma sħajjin. Mbagħad daka skont it-temp dejjem ġaj jiġilna temp tajjob wara 6 ijiem, 7, skont meta jkun għax jiġi għandek ix-xaħar ngħidu aħna l-20 ta' San Ġwan, ma jkunx għadu l-ewwel ta' San Ġwan. Jiġifieri dak jiġi x-xaħar ta' Ġunju. Allura daka ikun qiegħed hemmhekk fl-aħjar tiegħu tal-ġurnota. Daka toħodlok 6 ijiem, 7 ijiem, skont dejjem l-ilma li jkilna, għax dak ikun għadu minn tal-bikri l-ilma li jkilna. Ok jaħsel ikun ilma minn tax-xita, ikun mħallat bil-ma minn tax-xita, dak ikun għadu differenti. Għax jenna dak għana għadu l attenti, l-ġwibi li għanna l-fuq, ma jkunx laħaq il-bahar, sa dak iż-żminijiet, allura ħna niżammu fuq tisfil. Fejn kun nafdu l-bahar, għax dak ma jkunx feħil meħelew. Allura bad dak aħna nixbrawh. L-ewwel nikinsuh f'dik il-ħofra li fejn isir il-milħ. Bad dak aħna nixbraħ ġal brumul. Nimlawim l-ewwel. Bad l-ewwel brumul li nimlawim nibda nġurrum bil-manza. Kelli l-arma, notfa fuqha qiegħda maqluba biex l-ilma li jissaffa minnu u joħroġ aktar jixxotta. Mbagħad malli ingazzu killu, jiena narġa' narma l-motor u ndawr bil-pipe u nimlijiem killa. Bl-ilma. Narġa' nimlijiem bl-ilma u mill-aktar ilma li kelli li naf li jkun sħum ġafijiem, aktar ma jkun ilu ġal ħofra aktar aħjar. Imbagħad kif ħanaslu biex. Mbagħad nagħmluh nibdew nagħmluh fi xkejjer. Il-mixkejjer nabbajh u ntellew, għandi post li qiegħed apposta għalih, nagħmlu dejjem kellu kwalitajiet xmilħi kelli. Il-melħ ġili narawh ikun kbir ħafna. Daka għaliex tażlu hekk? Daka il-milħ jiġi li jkun kbir ħafna għax ikellek it-temp. It-temp, waħda mit-temp, uħra mill-ilma, għax aktar ma jkun sħon l-ilma, aktar ħaxxanulek. Mbagħad it-temp iġibu hekk qisu qoxra kbira, imma skont fejn ikun għax mbagħad xi jiġi mexi xi tafaġa xkejjer, dak jitfarrak. Jitfarrak. Il-bejħ tal-melħ illum fil-biċċa kbira naraw fil-pakketti, imma fl-modi ma kienx hekk. Kif kien jinbieħ? Il-milħ kena ibaħ min irid seħ milħ li ngħidu għallu dan 15 kilos. Min mbagħad inti ma dak ġib li xkura, ma dak inti ssib ħafna xogħol ieħor. Ġib li xkura, ġib li tnejn, ġib li arba, duri kien jinħadem ħafna milħ. Dan il-milħ kien jinħadem jagħmlu ħas-salmura, kien jinħadem ħafna għaġbejnet. Duri kan għab ċertu nies li ġbejnet kien jieħdu fil-krit il-ġas-salmura Malta, imma dok iż-żmien għata kellu. U anki jussa qiegħed jixkenu kill dan. Issa barra s-sieħ, kien hemm kejli ieħor bibijaw. Għandek it-tomna, għandek il-tomnajn, jiġifieri tomnajn, inti għandek il-kajl ta' tomna.
Imma tittumna nittija tumna, titmen nittija titmen. U wajba li tiġi 4 titmen. Mbagħad jgħidlek nofs mod, dak jiġi ġax tixkajjer. Sewa. Mbagħad jgħidulek mod, dak jiġu 4 tixkajjer, jiġifieri 16 tumna. Inti kont bijaw il-melħ? Ejwa, jena dimt wadni, imma bis-seħ din li ndawr fil-rħula ma għadnix. Kif kont għajad bih il-melħ? Għaw tal-mel, Ek bis? Ma konx teċi ħaġa oħra? ma mux dejqak l-aktar li kednaħet, imma kien hemm wieħed u dak kien imur għal-ġurnuta. Kien imur għal-ġurnuta meta jkunu jmurru bijaw il-meħ bil-bima, speċjalment għallajn il-nadur. Għax minn hawnhekk kajid. U baddaħal jek il-ġaħani u biex xaruf farkan bejtu kallu baqalu tumna mmil xudum law. Mbagħad ew xaħax bas jibim xaħmu ma għaxajn, mbagħad għalilem kelt il-warqa tal-karfusa xobt it-tazza tal-imbejt u s-saġbajt inajet iżid mill-abjad minn irid. U dik il-mara l-ħodu tumlu għadet titħak fil-gollarija. Ejja. Daka kien wieħed antujk ħafna l-lum għadu xħajim ma nismaħim jgħidu ħafna bija. Ta' min isemmi li l-familja tal-Eli għandha sem kbir f'dan ix-xogħol tal-melħ. Bdajt nħissu ħafna, imma t-tfal jagħmlu li koroċ u ma qegħdin jagħmlu koroċ, dana taf int ana mhux ħajġu għaxajn, dana għandna mhux għalihom naħdmu. Allura mbagħad meta ana dak hekk huma jerġgħu jagħmlu l-koroċ u hekk dak għax inkella din is-sena din qiegħda tinqos ħafna u din ma nagħmlux hekk se tispiċċa. Is-Salini hemm bżonn nieħdu ħsiebhom. X'qed jagħmel Leli biex jibqgħu tajbin għall-użu?